Min eluf kbar fis-sena 2012 għal ftit għexieren din is-sena, hekk inbidlet is-sitwazzjoni tal-pazjenti fil-kurituri f'Mater Dei. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega kif din hija sfida oħra tas-servizzi tas-saħħa pubblika li wara l-bidla fil-Gvern bdiet tissolva grazzi għal miżuri bla preċedent. Waqt żjara fl-Isptar Mater Dei kien spjegat kif fl-2012 kien hemm 8,118 il-pazjent li ngħataw kura fil-kurituri tal-Isptar Mater Dei. Illum dawn in-numri naqsu b'99%. U għalkemm kull pazjent għandu l-istorja tiegħu din hija rata li turi s-suċċess biex tkun indirizzata din il-problema. F'Mater Dei il-Ministru Fearn fakkar kif din ma kienx sfida żgħira. Għaliex anki jekk meta kienet jinbena l-Isptar Mater Dei il-professjonisti kienu jissew li dan se jkun żgħir, il-Gvern preċedenti baqa' għaddej bil-pjani tiegħu. Dan wassal biex amministrazzjoni ġdida kellha tieħu diversi miżuri li wħud minnhom spjegahom il-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Ivan Falzon. Bi pjan f'areas bħall-emerġenza, areas ta' bed management, fejn daħħalna sistemi kompjuterizzati li jtuk eżatt qed jiġri, jtuk forecast ta' kif se jieħdlu l-pazjenti. U allura il-professjonisti tagħna minn cleaners sa konsulenti ikunu jistgħu jippjanaw aħjar. U dan kollu ħalla ir-riżultati. Bejn Mejju 2016 u April tal-2017 kienu biss 82 il-pazjenti li ngħataw kura fil-kuritur. F'Ottubru tal-2016 għal-lejl wieħed 15 il-pazjenti ngħata l-kura fil-kuritur tal-Isptar Mater Dei. F'Jannar, xahar magħruf għal żieda fil-Mart kienu 3 lili biss li matulhom 67 pazjent b'kollox ingħataw il-kura fil-kuritur. Però il-Ministru Fearn għamilha ċara li minkejja suċċessi l-Gvern mhux se jaqaf hawn. Irid itejjeb fuq dan ukoll u għalhekk hemm proġetti ġodda. Issa ħajkonna sodod ġodda ġewwa Mater Dei għax niftu sptar ġdid ta' tfal u tal-maternità, apparti li nofru servizzi speċjalizzati għal daw l-oqsma. Kif ukoll illi ħajkonna sptar ta' riabilitazzjoni ġewwa St. Luke's illi mistenni jiftaħ fis-sentejn li ġejjin u bekk pazjenti li jkunu għaddew mill-kura akuta. Imma għadhom mhux tajbin biex imorru lura d-dar ikunu jistgħu jieħdu l-kura tagħhom ġodda l-isptar ġdid u bekk inkollna aktar sodod available ġewwa Mater Dei. Tal-pazjenti fil-kuritur hija waħda minn sensiela ta' problemi kbar fil-qasam tas-saħħa li solvew fl-aħħar 4 snin. Bħalhom hemm ukoll il-mediċini out of stock.